Il-Gvern għamilha ċara li jieħu responsabiltajiet tiegħu taħt il-Konvenzjoni Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem bl-akbar serjetà. Il-Gvern għamel dan permezz tal-Avukat Ġenerali fejn talew ir-reazzjoni għall-ittra mibgħuta lill-Kummissjoni Għolja Maltija f'Londra fid-9 ta' Awwissu mill-Avukati Ingliżi Beth Murphy li lmentaw għal mod kif qed titmexxa l-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u allegaw li l-Gvern Malti qed jikser il-Konvenzjoni Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem f'din l-investigazzjoni. Il-Gvern wera d-diżappunt tiegħu għal fatt li l-opinjoni legali maħruġa minn din id-ditta ta' avukati kien fiha numru ta' allegazzjonijiet li mhumiex sostuti u insinuazzjonijiet bla bażi u informazzjoni skorretta. Fl-ittra il-Gvern għamilha ċara li l-maġistrat li qed imexxi l-inkjesta dwar il-qtil tas-Sinjura Caruana Galizia għandu libertà assoluta li jagħmel dak kollu meħtieġ mingħajr ebda biża' jew favuri biex iwettaq xogħlu. Il-Gvern żied jgħid li l-ġudikatura f'Malta hija indipendenti u li din l-investigazzjoni hija l-aktar waħda li għaliha ġew dedikati riżorsi fl-istorja tal-infurzar tal-liġi f'Malta. 3 persuni suspettati li wettqu l-qtil diġà ġew mixlija quddiem il-qorti u l-investigazzjonijiet dwar min aktar seta' kien involut qed jissuktaw. Ingħat ukoll li l-Pulizija u s-Servizz tas-Sigurtà Maltin qed jiddedikaw riżorsi sinifikanti ħafna għal dan il-każ, iżda wieħed ma jistax jistenna li dawn jikkummentaw fil-pubbliku kontinwament dwar dak li qed iwettqu. L-awtoritajiet Maltin qed jaħdmu wkoll mill-qrib ma' awtoritajiet internazzjonali tal-infurzar tal-liġi. Il-Gvern wera d-diżappunt tiegħu għal fatt li l-avukati Ingliżi jqisuh bħala għadu tal-familja tas-Sinjura Caruana Galizia. Dan għaliex il-Gvern m'għamel xejn għajr illi ħadem bil-għaqal ma' sieħba barranin fil-qasam tal-infurzar tal-liġi biex dawk responsabbli jitressqu jaffaċċjaw il-ġustizzja. Kien spjegat li huwa naturali li jkun hemm element ta' frustrazzjoni dwar il-fatt li l-investigazzjoni qed tieħu żmien tagħha, iżda din mhijiex xi ħaġa mhux tas-soltu f'investigazzjonijiet komplessi bħalma hija din. Il-Gvern irriserva li jipprovdi risposti ulterjuri għall-ittra u r-rapport tal-avukati Ingliżi u stqar li kienet jibgħat din ir-risposta proviżorja biss għaliex l-avukati kienu talbu risposta ta' malajr f'Awwissu.